Inselmilkom. Illum il-ħamis 27 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-għami tal-Evanġelju tal-lum jagħtina eżempju sabiħ ta' kif għandna nitolbu. Huwa talab konvinzjoni u persistenza għax hemmen li Ġesu se jisimgħu. Ejjew aħna wkoll nitolbu bl-istess mod. Ġesu ikollok ħniena minni. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum 26 ta' Mejju l-Knisja tfakkar lil Sant'Uwistin ta' Canterbury. Kien għal-kwiet fil-monasteru Benedittin ta' Sant'Andrea al Celio, Ruma, u hemm minnhom il-Papa San Girgor fis-sena 597 isejjaħlu u jibatu ma' 40 patri ieħor Benedittin biex jikkonverti lill-Ingilterra. Sant'Uwistin jaf li għandu il-vot tal-ubbidjenza. Ma jixtieqx jitlaq il-ħajja kwieta tal-monasteru imma jobdi u jibda vjaġġ twil dak iż-żmien minn Ruma għal Franza l-ewwel u mbagħad bil-ħsieb li jmur l-Ingilterra. Fi Franza jieqaf fi gżira tal-Rhin u jibdew jisemgħu ħafna stejjer tal-waħx fuq dak li qed jiġri fir-riti pagani l-Ingilterra. Jerġa' jmur lura Ruma, jitlob il-Papa biex jeħlisilu dil-biċċa inkwiet. U l-Papa Girgor il-Kbir li kien iltaqa' ma' xi skjavi Ingliżi u li fakruh fl-Anġli hekk kien jgħid huma kienu Angli u seħilhom Anġeli. Allu le, allu jiena nixtieqek tmur u paċenzja. Għamlu isqof u anke abbati ġifieri grupp il-kap ta' daw il-grupp u għallu mur u Agustino Wistin obda. Jasal l-Ingilterra inserta u dik kienet xi ħaġa li l-Papa Girgor il-Kbir ipperswaditu jinsisti li r-re Ethelbertu kien iżżewweġ mara Kattolika li kienet Franċiża u kienet talbitu jibni knisja ċkejkna propju fil-Kent. U allura l-Papa nduna li kien iż-żmien tajjeb li jerġa' jikkonverti lil dawn il-popli għall-Kristjaneżmu. Kienu diġà insara imma minħabba traskuraġni reġgħu waqgħu fil-paganiżmu, kultant jiġri lilna wkoll hekk. U allura Sant'Uwistin ta' Canterbury huwa mument importanti fl-istorja tal-Knisja tal-Ingilterra li hija ir-rievanġelizzazzjoni li dawn il-popli, il-Bretoni kienu semgħu fuq Ġesu u arbuh. Is-Sassoni, Saxons bl-Ingliż, ma kienux jafu b'Ġesu. U allura semgħu Ġesu minn Wistin ta' Canterbury u sħabu. Aħna ngħidulu ta' Canterbury għax imbagħad il-Papa għamlu isqof ta' Canterbury, l-ewwel isqof ta' Canterbury. Fl-ewwel miliet ta' wara li waslu, dawn il-patrijiet għamdu 10,000 raġel, 10,000. Flimkien mar-re li saru nsara u hekk bdin it-tradizzjoni ta' Kristjaneżmu fl-Ingilterra li wasal sa żmienna. Dan il-qaddis li ta' ħajtu għall-konverżjoni tal-Ingilterra huwa meqjum minna l-Kattoliċi u anke mill-Anglikani. Illum nitolbu ħafna l-Knisja fl-Ingilterra, kemm għall-Knisja Kattolika u anke għall-Knisja Anglikana, biex aħna l-insara l-ewwel nett naħdmu għall-għaqda bejnietna
u t-tieni nagħti xhieda ta' Kristu imsalla pur xuxtat. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla tad-dnubietna kollha, aħna li aħna dgħajfin nitolbu bit-talba li se nisemgħu fil-Vanġelu. Mulej bin David ikollok ħniena minni. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int wassalt il-poplu Ingliż għall-Evanġelju bil-predikazzjoni tal-Isqof Sant Wistin. Għamel li l-Knisja tiegħek tibqa' dejjem tistana bil-frott tal-ħidma u tħabbrik tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari b'sebħ il-mulej u mimli xogħlu. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Se nfakkar issa l-emejjel tal-mulej u nitkellem fuq dak li rajt. Bi kliem il-mulej saru l-emejjel tiegħu. Ix-xemx iddawwal iju tħares fuq kollox, hekk b'sebħ il-mulej u mimli xogħlu. Lanqas li l-qaddisin tiegħu ma tal-mulej is-seta li jgħoddu u jfissru eġubietu. Dak li jagħmel il-mulej li jista' kollox biex il-ħolqien kollu jkun fis-sod fil-glorja tiegħu. Jifli l-abbissi u qlub il-bnedmin u jaraf it-triqat imwera tagħhom. Għax Alla l-għoli jaraf kull ma jista' jingħaraf u jħares lejn is-sinjali taż-żmien. Iħabbar dak li għadda u dak li qatt ikun u jikxef triqat il-ħwejjeġ mistura. Ma jaħrablu l-ebda ħsieb u lanqas kelma waħda mi moħbija minnu. Qassam bl-ordni l-opri l-kbar ta' erfu u minn dejjem u għal dejjem. Xejn ma jiżdiedlu u lanqas jitnaqqaslu u ma jeħtieġ il-parir ta' ħadd. Xaxqa fihom l-emejjel tiegħu kollha u minnhom ma tidirx ħlief xrara. Kollha jgħixu u jibqgħu għal dejjem, kollha meħtieġa u kollha jisimgħu minnu. Kollox tnejn, wieħed il-maqlub tal-ieħor u m'għamel xejn bin-nieqes. B'wieħed isaħħaħ it-tajjeb tal-ieħor u min se jiġba jħares lejn sebħu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet. Flimkien bil-kelma tal-mulej saru smewiet. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, annulu fuq l-4 baxar kordi, annulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien bil-kelma tal-mulej saru smewiet. Għax sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien bil-kelma tal-mulej saru smewiet. Bil-kelma tal-mulej saru smewiet u b'nifs fommu tiżin kollu tagħhom bħal fġarra lil-milied ġabar u libħra kbar fimħażen. Flimkien bil-kelma tal-mulej saru smewiet. Ħatibża mill-mulej l-art kollha, jitbessa minnu kull min jammar fid-dinja, għax hu tkellem u jisaret, u ordna u jitwaqfet. Flimkien bil-kelma tal-mulej saru
Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien waqt li Ġesu kien ħiereġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm wieħed tal-lab għama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma huwa aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-għama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara, Rabbuni, wieġbu l-għama. Qallu Ġesu: mur, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' miexi warajh fit-triq. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu miedna. Kemm jgħidha sabiħa din ta' bin Timew, Bartimew tfisser l-istess ħaġa, iben Timew. Ġesu bin David, ikollok ħniena minni. Ta' min nirrepetuha ħafna drabi din it-talba li ħirġa mill-qalb ta' dan l-għama biex il-mulej jagħtina is-sens li naraw id-dinja, il-ħutna u l-persuni u s-sitwazzjonijiet kif jarhom hu. Aħna ħafna drabi għamjin jew b'xi preġudizzju, jew nkella minħabba rabja jew lejra. Ma narawx kif jara Ġesu. Inħarsu lejn xulxin kif ngħidu bil-Malti bajn ħażina. Anke għandna din l-espressjoni qatt rajt xi għajn ħażina minnu dak. Għaliex l-għajn hija issa t-tieqa tar-ruħ, Ġesu minnhom hekk jgħid ukoll, l-għajn hija t-tieqa tar-ruħ. U llum nixtiequ nitolbu ħafna min nieqes minn dan is-sens. Lu forsi qiegħed jismana. U il-mulej ikunu li jfarġu, li jfarraġ dawn il-persuni li m'għandhomx it-gawdija ta' dan is-sens għażiż li jaraw. Jgħidu li l-perċezzjoni mbagħad issir iżjed akuta permezz tas-sensi l-oħrajn. Imma l-ewwel persuni li jifhmu l-għajta ħerqana ta' Bartimew huwa żgur ħutna li huma neqsin mid-dawl. Il-kull min qiegħed nieqes mid-dawl u qed isegwini permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali nagħtih tislima partikolari. Imma ma neqfux biss fuq in-nuqqas tal-perċezzjoni fiżika min qed ibati mill-vista jew m'għandux dan is-sens ormai, imma anke għal kull wieħed waħda minna. Il-ħarsa tagħna hija ħarsa nadifa, dik ta' Ġesu, u jekk mhijiex il-mulej bil-ħina tiegħu lest jagħtina dawl ġdid. X'jitlob minna l-mulej? Il-fidi tiegħek fejqitek. Il-fidi tiegħek fejqitek. Aħna naraw ħafna affarijiet kultant naraw ma x'nażlu li narawhom. Nitolbu li l-mulej jinaddaf is-sens tal-ħars tagħna.
Imma waħda mill-affarijiet li tolqotni f'dan l-episodju huwa ir-rwol tal-folla. Hemm minnhom il-folla dbiet lil Bartimew minn Ġesu jgħidulu iskot. Imma mbagħad Ġesu jagħti ordni lil-folla, sejħulu. U huma jsejħu lill-lama u jagħmlulu kuraġġ. Din it-trasformazzjoni tal-folla wkoll tolqotni, hemm minnhom ikunu impediment, imma Ġesu jagħtihom kmand biex jgħinuh il-dan ħuthom, mhux iwaqfulu t-triq li jiltaqa' ma' Ġesu, imma jgħinuh. Aħna wkoll iridu nitolbu maħfra llum ta' kemm il-darba minflok għenna lil xulxin nersqu lil Ġesu, forsi minħabba l-iskandli li tajna, minħabba il-mod jibes kif nitkellmu bejnietna, minflok ressaqna lil ħutna lejn Ġesu bednihom. Anke lilna Ġesu jgħidilna sejħulu. Kunu komunità li ssejjaħ in-nies biex jiltaqgħu miegħi. Għamel il-qalb qiegħed isejjaħlek. Anki din hija espressjoni sabiħa li l-komunità tgħid li l-kull qiegħed imbiet, anke minħabba l-komunità stess bħalma ġara f'dan l-episodju. Għamel il-qalb qiegħed isejjaħlek. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna minflok nedu f'xulxin, nedew f'xulxin biex inkissru xulxin, nikkritikaw il-xulxin, kulħadd għandu x'ti kritika. Inkunu nistgħu ngħidu din il-kelma ta' kuraġġ xulxin. Għamel il-qalb, il-mulej qiegħed isejjaħlek. Bl-interċessjoni ta' Santu Wistin ta' Carprebri llum li tolbu ħafna, mod speċjali għall-Ingilterra, għall-isfid kollha tal-Ingilterra, għall-poplu nisrani f'dak il-pajjiż għażiż, u nitolbu li ikomplu jaħdmu flimkien l-insara biex jagħtu xhieda ta' Ġesu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-quta bil-pandemija biex il-mulej jagħtihom il-fejqan, lil-morda jagħtihom il-faraġġ, lil min qed joħsibhom sens kbir ta' għoża u ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq insellem il-tant emigranti li segwuna kemm mill-Awstralja, mill-Ingilterra, mill-Amerika, mill-Kanada u li jgħidulna li jkunu maqudin magħna, aħna nweduhom it-talb u l-viċinanza tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għal daw il-vittmi ta' dak it-traġedja fl-Italja ta' dawk il-14 il-vittma kienu fuq din il-funivija, il-cable car, telajn biex igawdu l-muntanja l-ħolqien tal-mulej. U llum wara l-ammissjoni ta' minnu responsabbli nafu li dali ġara minħabba r-reba għax ma ridux li jaħdmu il-brejkijiet ħalli jibqgħu jaqilgħu il-flus. Kemm hi traġedja kbira din il-ħaġa li minħabba r-reba ninsew ir-responsabilità tagħna. Nitolbu l-mulej biex jilliberana minn din ir-reba li twassal anke biex imutu n-nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex fil-qalb tagħna jkun hemm daw iż-żewġ talbiet kbar. Sinjur bin David, ikollok nina minni. Għax il-mulej qiegħed isejjaħlek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u bl-interċessjoni tal-Isqof Santu Wistin ta' Canterbury. Tatina li aħna inkunu fil-merat tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ixħed il-ħarsa tiegħek lejn il-vittma li se nofrulek fit-tifkira ta' Santu Wistin ta' Canterbury u għamel infasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Santu Wistin ta' Canterbury, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Jekk jassaltna l-qawwa l-glorja dejjem. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra tal-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Isqof Santu Wistin ta' Canterbury u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema edda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba għalni nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jekk jessaltna l-ewwel glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li neħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wettaq li l-qaddija tiegħek fil-fidi vera li għasija l-Isqof Santu Wistin ta' Canterbury ħablek bla qiegħda tul ħajtu kollha. Għamel li kull imkien nagħtu xhieda liha bil-kliem u bil-għemil bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għall-Ingilterra. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, indaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja ħall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Khobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor.
Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا لا دخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الداني أمين Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو السوديم يبقى الديم تديم أمين Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا لا دخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدنيا أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت Slima أمين lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوبالينا متنبين السوفسية الموت أمين Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو السوديم يبقى الديم تديم أمين Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva,
Lilek li tniedu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issew fis-sija tal-mewt Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaħal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mlisla minna l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. enna lina, Nitlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi kun missier għalina wkoll. U
u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Santu Wistin ta' Canterbury. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalletina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla ħeda, dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Wasanna fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Infakkarkom li kull min jixtieq jakkwista l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Grazzi u nsellmilkom.